Fl-aħħar sigħat żewġ persuni oħra tilfu ħajjithom kawża tal-COVID-19. Ħareġ mill-bulettin tal-Ministeru tas-Saħħa fejn kien spjegat li l-vittmi huma raġel ta' 77 sena u mara ta' 63 sena. L-itnejn kienu rikoverati l-Isptar Mater Dei. F'dan il-bulettin kienu biss dawn id-dettalji li ħarġu fuq il-vittmi. U għalhekk mhux magħruf jekk kinux ħadu l-vaċċina kontra l-virus. B'hekk it-total ta' vittmi issa tela għal 426. L-aħħar li pajjiżna ra żewġ imwiet bil-COVID-19 fi ftit sigħat kien fit-tmiem ix-xahar li għadda. Fl-Isptar Mater Dei bħalissa hemm 32 persuna li qed jingħataw il-kura għal sintomi tal-virus, berba minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. Sa dan it-tant, fl-aħħar 24 siegħa kienu rreġistrati wkoll 59 każ ġdid filwaqt li fiequ 170 persuna oħra. B'hekk, il-każi attivi issa huma ta' 945. L-età medja tal-każi ġodda hi ta' 43 sena. Mill-bidu tal-pandemija s'issa pajjiżna rreġistra total ta' 34,846 każ tal-COVID-19, filwaqt li fiequ 33,079. Fejn tidħol it-tilqima s'issa huma 395,537 dawk imlaqma b'mod sħiħ għal kontra il-virus.